Cyber security hija kelma li mhux żgur ilha fuq fomna 20 sena, snin li raw evoluzzjoni u taqlib fit-teknoloġija u l-mod tradizzjonali kif in-negozji, kummerċ u d-dinja ġenerali waslu s-servizzi tagħhom. Żmien fejn it-teknoloġija ħadet ir-riedni tad-dinja u evolvit pass maġġel. Il-progress teknoloġiku ġab miegħu tibdiliet, sfidi u anke uġieħ ta' ras lil setturi bħal banek li jridu joqogħdu sebgħinejn fuqhom. F'seminar l-ewwel wieħed tax-xorta tiegħu, il-Bank of Valletta tratta l-importanza ta' cyber security għan-negozji. Għaldaqstant ħassejna li jkun utli wkoll li l-informazzjoni u n-knowledge u l-expertise li l-bank għandu fil-kamp ta' cyber security naqsmuh ukoll mal-klijenti tagħna. Għaliex mhux il-banek biss evolvew it-teknoloġiji tagħhom u introduċew channels digitali ġodda, imma kan negozji f'setturi li mhumiex finanzjarji qed jinvestu fit-teknoloġija. Dan l-avveniment kellu lan jipprovdi lil mexxejja tan-negozji barfin u għodot essenzjali biex jipproteġu l-ħidma tagħhom mir-riski dejjem akbar ta' frodi, scams u attakki diġitali. Illum hawn teknoloġiji sinifikanti ħafna, però wkoll qed nedukaw il-klijenti tagħna il għaliex bħalma t-teknoloġija evolviet il-banek u n-negozji, anka l-kriminal evolva l-mod kif jipprova jippenetra s-sistemi tal-banek u anka tal-klijenti kummerċali. Is-Sur Farrugia qal li saru diversi investimenti biex il-pubbliku jkun iktar protett fosthom biex issir dik li tissejjaħ two-factor authentication fejn il-klient irid jidentifika ruħu darbtejn qabel jidħol fiċ-channel diġitali.